Wara li numru ta' studji żvelaw kif il-poplu Malti u Awċi mhumiex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja kif ukoll huwa nkwetat dwar il-livell ta' korruzzjoni fil-pajjiż, il-Ministru Chris Bonnet ftaħar li l-poplu sejjer tajjeb. Dan qal waqt il-programm VO li xxandar fuq l-istazzjon tar-radju tal-PBS. Diskussjoni fejn matula l-Ministru Chris Bonnet qal li b'dawn l-allegazzjonijiet kollha tal-korruzzjoni il-poplu sejjer tajjeb. Illum il-ġurnata b'dan il-storbju kollu ta' korruzzjoni il-poplu sejjer tajjeb. Diversi surveys urew kif xar wara liħor eluf ta' familji Maltin u Awċin qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-pis tal-għoli tal-ħajja, tant li l-paga lanqas biss qed isservihom sal-aħħar tax-xahar bil-konsegwenza li qed ikollhom jibqgħu neqsin mill-affarijiet essenzjali. Din id-diskussjoni kien hemm preżenti Shadow Minister tal-Ġustizzja Carol Aquilina illi sostna li fl-aħħar snin il-kwalità tal-ħajja tal-poplu marret lura bil-bini tila ma' kullimkien u traffiku f'kull ħin tal-ġurnata huwa saħaq li gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem sabiex pajjiżna imur lura għan-normal b'ekonomija bbażata fuq il-kwalità. Min-naħa tiegħu il-Ministru Chris Bonnet spiċċa kellu jammetti li terz tal-poplu jiddependi fuq is-servizzi soċjali, turija ċara li hawn numru kbir ta' familji li qed jaffaċċjaw il-faqar jew li qed iġorru piżijiet varji. Min mindu tal-Labor fil-gvern għandek terz tan-nies li għadhom jiddependu fuq is-servizzi soċjali, fuq l-għajnuniet soċjali llum il-ġurnata. Intant matul l-aħħar sin il-Partit Nazzjonalista ħareġ b'numru ta' proposti sabiex tiġi indirizzata il-pjaga tal-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn li l-kola ma tiġix intaxxata li jkun hemm fond nazzjonali li jgħin il-min jimporta u jesporta u li jkollna ekonomija bbażata fuq il-kwalità b'setturi ekonomiċi ġodda u jobs pagi aħjar.